Il-kandidat għall-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg sostna li bil-kwalitajiet li għandu l-partit fih dan il-grupp parlamentari jista' jirbaħ lil Partit Laburista hands down. Borg ħareġ b'din id-dikjarazzjoni fit-tieni u l-aħħar dibattitu kontrollat bħala parti mill-kampanja fl-elezzjoni għall-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dibattitu li mill-ġdid wera kemm fil-Partit Nazzjonalista kollox se jibqa' l-istess, tant li fih spikkaw biss dikjarazzjonijiet surreali u mill-aktar partiġani miż-żewġ kandidati. Ewlenija fosthom kienet dik minn Elix Borg. Jien nemmen li bil-kwalitajiet li għandna fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u fl-MPs tal-Partit Nazzjonalista għandna kwalitajiet li nistgħu nirbħu lill-Partit Laburista hands down. Min-naħa l-oħra Adrian Delija bid-dikjarazzjonijiet tiegħu wera kemm il-Partit Nazzjonalista se jibqa' mwaħħal fil-passat. Il-gvernijiet nazzjonalista tal-imoddi għamlu ġitrement lill-pajjiż, bidluh il-pajjiż. Tantu hekk li Elix Borg spiċċa jibbotja kontra Delija fuq dan l-aspett. Il-partit illum jiet crossroads fejn irridu naraw u x'ħanimxu l-qudiem jew nħarsu lura. Borg jibbotja wkoll kontra l-proposta ta' Adrian Delija li jagħmel kafetterija fid-daħla tad-Dar Ċentrali. Niftħu l-bibien tagħna beraħ mhux biex titlu u toqgħodu tistennew isa xi reception area, imma biex titlu, imma biex toqgħodu bil-qiegħda, illi biex nitkellmu, illi niddiskutu, illi nieħdu kafè flimkien. Fi kliemu Borg qal li huwa mhux se jkun qed jagħmel bidliet kosmetiċi fid-Dar Ċentrali. Jiena mhux ħanagħmel bidliet kosmetiċi imma rrid nara illi id-Dar Ċentrali tkun qed tiffunzjona. U din qal aktar minn darba f'tentattiv li wassal il-messaġġ kontra l-proposta ta' Delija u li qala kritika mhux ħażin fuqha. Ma rridx nagħmel tibdiliet kosmetiċi. Madana kollu meta ġie biex jitkellem dwar dak li se jagħmel hu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Borg għażel li jiffoka b'mod ewlieni fuq proposta waħda, dik li mali jilħaq kap jiġbor il-flus mingħand il-poplu biex ikun jista' jiffinanzja kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali. Fl-ewwel ġimgħa li nkun kap tal-Partit Nazzjonalista ser inkun qed nagħmel crowdfunding biex ikonna l-finanzi biżżejjed mill-ewwel biex nagħmlu kampanja elettorali. Tiġi meta tiġi.